Kompla l-ġuri ta' Etienne Bartolo magħruf bħala l-Vojt u qed jiġi akkużat bl-omiċidju ta' Rodrigue Reck li f'Marzu tal-2017 kien instab ħdejn il-karozza tiegħu biġrieħi ta' daqqiet ta' sikkina f'sidru. Dakinhar il-vittma kien lissen il-kliem Vojt. Fil-ġuri ħareġ li Bartolo kellu argument mal-vittma minħabba ħlasijiet marbuta ma' droga. L-akkużat qal il-vittma li beda jibża minn Reck. Fis-seduta ta' dalgħodu xedt Jordan Azzopardi magħruf bħala l-El Chapo ta' Malta u qiegħed jiffaċċja akkużi dwar traffikar ta' droga f'każ separat fil-qorti. U għażel li ma jwieġibx għal mistoqsijiet li sarulu sabiex ma jinkriminax lilu nnifsu. Huwa baqa' siket fuq l-allegatament assoċjazzjoni li kellu mal-vittma. L-avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jrid kuntratt ta' kiri ta' karozza lil Jordan Azzopardi huwa qal li kien kera l-karozza tal-għamla Ford Fiesta, iżda ma qalx min kien qiegħed isuqha dakinhar tal-omiċidju. Fost mistoqsijiet li staqsih l-avukat tal-akkużat Mark Vassallo, Jordan Azzopardi baqa' siket u ma weġibx, lanqas dwar il-qam tiegħu jiġifieri jekk isejħulux l-El Chapo. F'Settembru illi ġej l-imħallef Lawrence Mintoff se jiddeċiedi jekk l-Ispettur Keith Arnaud għandu xieqpa fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. F'Diċembru n-negozjant Jorgen Fenech infetaħ każ kostituzzjonali għax ma rridx li l-Ispettur Arnaud jinvestigah u kien għamel numru ta' allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu. Mill-investigazzjonijiet li għamel l-Ispettur Arnaud flimkien mal-FBI u l-Europol arrestaw l-eżekuturi xarejn biss wara l-qtil ta' Caruana Galizia. Huma waslu wkoll għall-arrest tas-suspettat mandant fil-qtil Jorgen Fenech wara li Melvin Toma l-middleman fil-każ ingħata l-proklama biex jikxef dak kollu li jaf dwar il-qtil ta' Caruana Galizia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.